L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali żied kapitlu ieħor mas-saga li għaddejja bħalissa dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jbigħ 3 sptarijiet pubbliċi lil Vitis Global Healthcare, sptarijiet li issa jinsabu f'idejn Stewart u li kienu t-tema tal-editorjal tal-ġimgħa tal-ġurnal The Malta Independent. L-editorjali fakkar li l-Awditur kien diġà spjega kif Vitis kellhom jiġu esklużi mill-proċess inizjali għal beħ ta' 3 sptarijiet minħabba relazzjoni bejn il-Gvern u l-istess Vitis Global Healthcare li turi biċ-ċar li Vitis Global Healthcare kienet se tirbaħ dan id-deal. Il-persuna li kellha twieġeb għal dan kollu minħabba responsabilità politika li kellu ma kien ħadd ħlief Konrad Mizzi. L-editur għalhekk jistaqsi min kienu n-nies wara din il-konċessjoni, x'kien il-proċess li wassal biex l-isptarijiet jingħataw lilhom, x'qed jagħmlu bil-miljuni ta' flus li jingħataw mit-taxxi tal-poplu. Fl-editorjal jintqal li issa hemm bżonn li l-affarijiet jimxu lil hinn mill-investigazzjoni tal-NAO u issa huwa l-mument opportun li dan id-deal ikun investigat b'mod kriminali. Din fil-verità missa ilha li saret, iżda better late than never, komplit tajt din il-gazzetta. Jekk Konrad Mizzi ma jridx iwieġeb mistoqsijiet dwar dan id-deal, wasal iż-żmien li jiġi affaċċjat mistoqsijiet mill-pulizija u l-akbar insult f'dan kollu huwa l-fatt li l-poplu qed ikompli jħallas il-miljuni għal dan id-deal. Dwar dan l-iskandlu bħalissa għaddejja inkjesta fil-qorti li kien talab l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.